Luigi Capuanoa ta' 37 sena minn Napli li allegatament kien involut f'serqa fi frar ta' 5 snin ilu, ġie estradit lejn pajjiżna sabiex jaffaċċja akkużi kriminali fil-qorti. Fi stqarrija mill-Pulizija intqal li s-serqa saret fit-23 ta' frar tal-2020 meta żewġ persuni sfaw aggrediti u misruqin minn żewġ persuni waqt li kienu mixjin f'tasliema. Iż-żewġ ħallelin kienu rikbin mutur u wieħed minnhom niżel minn fuqu ġera lejn il-vittmi ħataf arloġġ tad-ditta minn idejn wieħed minnhom u ħarbu minn fuq il-post. Wieħed mill-allegati aggressuri Taljan ta' 50 sena kien instab ħati mill-qorti u ġie kundannat 7 snin ħabs. Kien ħareġ kif dan kien jifforma parti minn dan iċ-ċirku ta' serq ta' arloġġi għoljin. Il-kompliċi ieħor huwa Luigi Capuanoa stess fejn kien ħarab lejn l-Italja. Fil-fatt inħareġ mandat ta' arrest Ewropew fejn inġib Malta tard il-ħamis bil-lejl minn Ruma. Is-Sibt tressaq il-qorti quddiem il-Maġistrat Dr. Charmaine Gallia fejn Capuanoa kien akkużat b'diversi akkużi, fosthom li kien kompliċi f'din is-serqa tal-arloġġ li kiser sentenzi fil-Qorti ta' Malta u li kien parti minn għaqda kriminali. Huwa wieġeb mhux ħati għall-akkużi, iżda baqa' jinżamm arrestat wara li d-difiża ma talbitx il-ħelsien tiegħu.